Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis skuti, nġbarna hawnhekk għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika f'jum il-Mulej. Qegħdin fit-tielet ħadd tal-Avvent. Miliet għallu xwies fil-fatt dan huwa l-ħadd tal-ferħ ngħidulu għax il-Knisja u l-liturġija tgħallimna li tantu qrib il-miliet li għandna nkunu ferħanin. Ferħanin għax ġiet is-salvazzjoni, waslet is-salvazzjoni tagħna. Meta twieled Ġesu, bdiet is-salvazzjoni tagħna. Minn Alla sar bniedem biex ikun jista' jbagħti għax bħal Alla ma setax jibagħti. Aħna lil Alla ma nistgħux iweġġuh għax inkella ma jkunx Alla. Imma Alla sar bniedem bħalna biex aħna narfuh u nħobbuh u fl-istess ħin ikun jista' jbagħti għalina biex jurina kemm ħobbna. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija jew nirrikonoxxu ħtijietna. Din l-Ewkaristija ser nofruha għal ruħ ġino tewmu. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sib, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna l-ħtijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti taf bliema fedeltà l-poplu tiegħek qiegħed jistenna l-festa tal-miliet għatina nitolbuk li jseħħilna naslu għallejna bla qies li nġarbu fit-twelid ta' Sidna li b'qalb ferħana niċċelebrawh dejjem b'solennità qaddisa. Dan kollu nitolbulek permezz ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jwallhom jekk jgħixu jisaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Minħabba fik il-mulej jitenna bena kbir. Qari mill-ktieb tal-profeta Sofonija. Għajjad bil-ferħ ta' qalbek bint Sion. Iżrael semma leħnek. Infex flena u ifraħ b'qalbek kollha bint Ġerusalemm. Neħħa l-mulej minn fuqek is-sentenza li kellek kontrik. Keċċa l-edowwa tiegħek. Is-Sultan Iżrael, il-mulej u f'nofsok. Ma jkollokx iżjed ħsara minn xiex tibża. Dakinhar jgħidu lil Ġerusalemm, tibżax Sion, tħallix idejk jintelqu. Il-mulej Alla tiegħek qiegħed f'nofsok, gwerrier li jsalva. Minħabba fik jitenna bena kbir, f'imħabbtu iġeddek. Jinfex minħabba fik fajjat ta' ferħ, bħalli kieku f'jum ta' festa. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lil Alla. Sarmi sponsorjali ngħidu flimkien kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Alla s-salvazzjoni tiegħi. Jien nittama u ma jkollix minni xiex nibża, għax qawwieti u għanijieti u l-mulej. Għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ħer ferħana timlow l-ilma mill-lejjum ta' salvazzjoni ngħidu flimkien kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Roddu ħar lil-mulej, sejħu ismu, għarfu l-ġnuż bl-emejjel tiegħu, xandru li jismu huwa floli ngħidu flimkien kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Għannu lil-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar, ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ għanni, int li tagħmar f'Sion, għax kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Ngħidu flimkien kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. It-tieni qari. Il-mulej orob. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostolu lill-Filippin. Ħuti, ifirħu dejjem fil-mulej. Nerġa' ngħidilkom, ifirħu. Il-ħlewwa tagħkom ħajkunu jafuha t-nedmin kollha. Il-mulej orob. Tħabbtu raskom b'xejn. Fit-talb kollu tagħkom itolbu u uri lil Alla x'ikolkom bżonn u iżżuh ħajr. U slim ta' Alla, slim li jgħaddi kull mal-moħħ jista' jifhem, iżommilkom qalbkom u moħħkom sħaħ fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej, roddu ħar lil Alla. Kjoġobkom il-qumu bl-iqfa l-Evanġelu.
L-Ispirtu sa sid il-mulej fuqi, għax il-mulej konsagrani biex inwassal l-bxara tajba l-fqajrin. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien in-nies kienu jistaqsu lil Ġwanni u jgħidulu, mela x'għandna nagħmlu? Huwa kienu weġibhom min għandu żewġ tilbiesi jaqsam ma min m'għandu xejn u min għandu xi jekol jagħmel l-istess. Resqu wkoll xi pubblikani biex jitgħamdu qalulu, Mallem x'għandna nagħmlu aħna? U weġibhom tissikkaw lil ħadd biex jagħtikom taxxi iżjed milli jmiskom tieħdu. Saqsew ukoll xi soldati u qalulu, u aħna x'għandna nagħmlu? U weġibhom tisirqu lil ħadd bit-teddejt jew bil-qerq tagħkom u kuntentaw ruħkom bil-paga li għandkom. Il-poplu kien qiegħed jistenna ħerqan u kulħadd kien jistaqsi lilu nnifsu dwar Ġwanni jekk kienx hemm il-Messija. Għalhekk Ġwanni qabad u qal lil kulħadd, jiena ngħid għalija nammitkom bl-ilma, imma ġej wieħed aqwa minni li ma jisħoqlix inħoll il-qfil tal-qor tiegħu u jagħmidkom bl-Ispirtu Santu u n-nar. Il-midra qiegħda f'idu biex iderri l-qija u jiġbor il-qamħ fl-imħażen tiegħu, imma t-tiben jaħarqu b'nar li ma jintefix. B'ħafna twissijiet oħra kien ixandar lill-poplu il-bxara it-tajba. Il-kelma tal-mulej tal-im tal-Evanġelju nitnatfu mill-Bibja. Kif qedtilkom fil-bidu ta' din il-quddiesa ninsabu fit-tielet ħadd il-ħadd tal-ferħ għalhekk dan il-kulur roża dan nużaw darbtejn fis-sena biss. Tielet ħadd tal-Avvent u fir-Randana, tielet ħadd tar-Randan. Il-ferħ xi fisser għalina l-insara? Il-ferħ ifisser il waslet is-salvazzjoni tagħna kif qedtilkom Ġesu, din il-misteru tal-inkarnazzjoni dan hu s-sabeħ tiegħu. Ġesu ried li aħna nifhmuh u narfuh kif qedtilkom il-ħadd li għadda. Ma setax isib mod ieħor kif jersaq daqshekk qrib tagħna. Fil-fatt xi teoloġi jgħidu kieku t-Trinità damet għall-eternità taħseb kif setgħu jkunu qrib il-bniedem ma kienux isibu misteru aħjar minn dak tal-inkarnazzjoni li Ġesu jinżel fostna u jsir wieħed bħalna u jkellimna u naraw jiekol bħalna. Issa m'hemmx dubju illi kull wieħed u waħda minna f'ħajtna qed infittxu l-ferħ. Anke jiena, kulħadd ifittex il-ferħ. U nagħmlu minn kollox, kien hawn min qasam ibħra, kien hawn min mar ifittex id-debb ma nafx fejn għax il-ferħ tiegħu min jaf fiex infittxuh il-ferħ aħna. Issa, hemm diversi tipi ta' ferħ. Hemm ferħ li jistgħu jagħtuni l-oġġetti materjali, hemm ferħ li tista' tagħtini l-familja, l-ulied, il-mara u r-raġel, il-ġenituri, hemm ferħ li nista' nieħu mis-sodisfazzjon tax-xogħol, hemm diversi tipi ta' ferħ. Però hemm ferħ li ma nakkwistax faċli huwa diffiċli. Dan ġel induquh ftit f'ħajjitna meta pereżempju tkun qed titlob u tħoss ċerta paċi li jagħtina Alla. Jew tkun dejn Ġesu sagramentat u tinżillek dik id-dema għax tħossok maħbub minn Alla. Imma ħafna drabi jiġrilna bħal Vanġelu tal-lum. F'Ġerusalem kellhom wieħed mill-isbaħ tempji bħal sabiħ dan it-tempju. Il-kapitelli fejn hawn l-iskultura kien kollu deb, mhux indurat ta' deb ma' stizz. Kienu kien neħsel nafqa ħafna flus fih. Għalfejn qed ngħidilkom dan. Frattan din is-sbuħija kollha li kellhom, ħafna nies marru jfittxu l-Ġesu fid-deżert, f'bniedem nofsu għarwien jiekol il-ġirati u l-insetti. Għaliex din id-domanda tiegħi għaliex?
Għaliex kultant aħna ma nsibuhx lil Alla anke fir-reliġjon, jew niġu u ma nħossu xejn. Din id-domanda tiegħi. Ħafna minnhom kienu, mhux ħafna minnhom, il-Vanġeli dinna li kienu biċċa kbira pagani, il-pubblikani li ma kienux jersqu lejn it-tempju għax kienu jaraw lil Lut miġġildin mal-Lut. Is-soldati Rumani, ma nisu Rumani kienu pagani, kellhom ħafna għaddisin tal-gwerra, mhux għaddisin Allat, sorry, Allat tal-gwerra, Allat bħalma kienu l-mitoloġija Griega, ma ninsewx li l-bniedem, hemmhekk bdiet il-filosofija tal-bniedem beda jistaqsi min fejn ġej ir-rieħ, min fejn ġej jien l-affarijiet, min fejn ġej jiskapu, bdew jivvintaw l-Allat, għax ma kienux jafu bħalma għamlu l-Griegi. Imma mbagħad xi ħadd qal ma rridu naraw sewwa, mhux billi nivvintaw, u bdiet ix-xjenza insomma. U dawn hekk ġralhom ukoll, bdew ifittxu ferħ li mhux itjulhom il-bniedem is-saltna, il-flus, marru jfittxu għand Ġwan, mela Ġwanni qed jgħidilhom xi ħaġa speċjali, ja. Ġwanni qed joffrilhom xi ħaġa differenti, tinsewx li biex waslu għand Ġwanni. Damu ġurnata mixi biex waslu fid-deżert. Ġi dawn telqu mill-belt u marru jfittxu Ġwanni. U Ġwanni x'qed jgħidilhom? Xejn speċjali, x'insaqsewx qalhom. Għamlu dak li qed tagħmlu b'trasparenza, b'sinċerità. Jekk int missier ta' familja, għejx ta' missier ta' familja. Biex tkun ferħan dan l-fer li tina Alla, ma nix għalfejn nagħmlu affarijiet straordinarji, imma dak li Alla sejħilna għalih nagħmluh b'imħabba u b'sinċerità. Jekk fuq il-post tax-xogħol nagħmel dmiri sewwa. Aħna Malta għandna mentalità kera ħafna. Diġrat lili, kont imsiefer f'pajjiż tan-Nord, mhumiex insara downtown, protestanti, u ma tantx imorru knisja. Kont qiegħed hemm exchange ta' teachers, l-lum m'għadniex teacher jiena. U kien baqa' forsi 7 minuti biex iddoq il-qampina, ma kellna xejn nagħmlu. Konna 7 teachers jiena u qedlhom nitilqgħu, ħarsu lejja, għalu li ħadduq il-qampina. U beqgħu jaħdmu x-xogħol tal-iskola. U tawni eżempju, qed jien nisrani araw il-kultura. San Ġwan dal qed jitlobna, San Ġwan il-Battista, dan li qed joffrilhom, ma tridu tagħmlu xejn speċjali, għamlu dmirkom sewwa. Rikominċjara, nerġgħu nibdew, irridu nerġgħu nibdew f'ħajjitna minn x'imkien. Il-bidla tibda, mhux b'affarijiet kbar, mhux billi jiena mmur il-missjoni u nipprova naqleb id-dinja, hemm min ikun msejjaħ dik il-ħaġa, imma kif naraw id-dinja madwarna, kif ħanbidlu din id-dinja? Billi tibda int u jiena, jien bħala saċerdot ngħix il-vokazzjoni tiegħi, kulħadd għandu vokazzjoni ta'. Mhux billi jiena assejs ifisser li għandi l-ferħ ta' jiena għax jekk il-vokazzjoni tiegħi ma ngħixiex b'imħabba u ngħix għal ġejt jew għal flus u aħna l-qasisejn mhux faċli, aħna billi m'għandniex familja iktar huwa tentazzjoni li tagħmel għal flus u jifhmuni x'qed ngħid. Għax aħna qalbna mi marbuta ma jkollniex il-Alla f'qalbna, din issa qed ngħid għalija biex ma nipponti subajja ħadd, imma din għal kulħadd. Jekk qalbek anke bħala missier jew bħala marbuta aktar mal-flus milli ma' wuliedek. U aħna ma din ma nagħmlux b'sens ta' malizzja ta' nagħmlu għax u ġej għat-tieni punt, id-dinja ħakmitna. San Ġwan da qed jgħidilna, illiberaw ruħkom mill-ħakma tad-dinja. Ħanejdilkom xi ġifieri, jien ma nilbisx li rrid. Nilbes dak li jbellew li bir-riklami. Jien ma narax li rrid fuq it-television nara dak li kulħadd jara. Illum imdamdmejn b'dawn. Jien ma għandix deċiżjonijiet liberi aktar. Dal-ġejż da ma noħroġ bih, ma dan ta' moda ta' 4 snin ilu ma tarax. Dan iż-żarbun issa għadda żmienu. Jifieri din id-differenza bejn Ġesu li ħallik liberu u d-dinja li taħkmek, taħkimna. U kmanot din mhux għalikom biss din għal reliġjużi, saċerdoti, sfijiet u bil-Papa b'kollox. Kman noqgħodux attenti, id-dinja taħkimna. U meta taħkimna d-dinja, nitilfu dik il-ferħ li qed jgħidilna bih Ġesu. Tiftakru meta kontu żgħar, ikolkom il-presepju d-dar, jien niftakar tifel daqshekk,
immur din il-grotta li kien jagħmel missieri u kont noxa bil-ferħ. Għax hemm is-sempliċità fil-qalb. M'hemmx malizzja. Dak hu l-veru ferħ tal-milied eżis uti. Dak hu l-veru ferħ tal-milied li tkun id-dar tħares lejn il-bambejn u tħoss sempliċità, tħoss paċi f'qalbek. U jista' ma jkollokx parties u jista' ma jkollokx ħafna x'tiekol, imma dak il-paċi qed jgħinna Alla biss. San Ġwan il-Battista dalla qed jgħidilna llum ta' għejxu ħajjitkom il-vokazzjoni tagħkom int bħala saċerdot, jien jekk bħala saċerdot, ħsiebni aktar biex nigwadanja, biex nagħmel il-flus. U ngħidu iwa llum il-ħadd ħaqqaddis qudiesa u noqgħod id-dar bi kwieti, nsajjar xi ħaġa. Nista' ngħix hekk u nista' ngħix il-vokazzjoni vera, niddedika ħajti kemm jista' jkun għall-pastorali. Qed ngħid fuqna biex ma nkun imma din kulħadd irid jara f'ħajtu. Jien fil-post tax-xogħol qed nagħmel dmiri, jien fil-familja qed nagħmel dmiri fis-sempliċità ma rridux nagħmlu affarijiet kbar. Eżis ħut il-ferħ tal-milied minn hawn jiġi. Jekk irridu li dis-sena dan il-ferħ verament ikun f'qalbna, hekk nersqu lejn il-bambejn illum. Kulħadd naħseb għandu bambejn s'issa fid-dar. U nħarsu lejh u naraw bliema sempliċità u x'ferħ ġab. Wara kollox Marija ħarsu lejn il-pasturi tal-presepju. Marija x'għamlet? Għexet il-vokazzjoni tagħha fis-sempliċità. San Giuseppe, ir-rajja. Ma ħadulu xejn, ġisu ma kellhomx jaħdulu. Marru u rringrazzjaw. Il-maġi marru u rringrazzjaw bid-donja x'setgħu. Ġesu ma jitlob xejn li finkunu dak li sejħilna biex inkunu. Ngħixu mod ta' ferħ il-vokazzjoni tagħna. Ejjew nitolbu l-Ġesu li ngħixu dan il-vokazzjoni tagħna. Kulħadd huwa msejjaħ, kulħadd Alla jridu jgħix biex ikun ferħan. U nkunu ferħanin, eżis ħuti, nkunu ferħanin. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Issa nqumu bil-wieqfa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, missieri jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdieni ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u beħ sar kollox. Smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Sant minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum għammen beluwiet skont il-kodba mqazza u tal-sema u jiet fuq l-emin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Sant mulej li għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben u li jum meqjum u mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fuq il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika u apostolika nistqar ma' mudija waħda mal-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawmien mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. U eżis inġbarna fl-imkien biex nilqgħu lil mulej f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Niftħu qalbna għalih u nresqulu t-talbiet tagħna waqt li ngħidu mulej kun int il-ferħ tagħna. Biex il-Knisja tkun sinjal ta' tama u ta' ferħ għal bnedmin kollha nitolbu. Biex il-ġid tad-dinja jinqasam b'mod ġust bejn kulħadd u ma jkunx hawn iżjed persuni li jbagħtu l-ġuħ nitolbu. Sabiex nitalmu nkunu rikonoxxenti lejn Alla l-ġid kollu li jipprovdilna u nagħtu dejjem bil-qalb u bil-ferħ nitolbu. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu inkomplu nuru nitolbuk turina mħabtek ta' Ommok Marija birek bil-paċi tiegħek lill-familji tagħna u għati kull għajnuna meħtieġa lill-morda kollha u lil dawk kollha li jduru bihom nitolbu. U Alla għajn tal-ħajja ġeddidna bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek biex nimxu fit-triq tal-kmandamenti tiegħek u nwasslu lil xulxejn il-ferħ u l-paċi tiegħek bi Kristu Sidna.
itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li ma noqsu qatt nofrulek bil-qima s-sakrifiċċju li beħ ġeddidna l-mistera qaddisa li jint waqqaft b'qawwa kbira s-seħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħaj bi Kristu Siedna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-on verġni stennietu bl-akbar għoża. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru tat-twilid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nistennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajjeb kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda ngħidu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, s-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Wasanna fil-ogħla tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, wasanna fil-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirraħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu il-koll minn dan x'dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħaj il-kalċi reġarat il-ħajt tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu biex jorbu minnu l-koll x'dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr biex oġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa' nitolbuk fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isquf tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna, illum nitolbu mod partikolari għar-Ruħ Ġino Tewma li għalha qegħdin nofru din il-qudiesa. Nitolbuk mulej iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina lkoll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' l-Apostlu u l-Qadisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu Siedna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missi li tista' kollox, flimkien mal-Spiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew qalbna mimlija ferħ, ngħidu flimkien it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif is-sema hekk ukoll fl-art.
خبز نعطى كل يوم أتينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا فالما نغفر للمنو خاطي علينا لا تدخلنيش في التجريب ازاي أهلسنا من الدنيا أهلسنا يطلبوك ملي من كل دني أتينا في التيبة والهنيناتيك البانش في زميننا باش نكونوا هيلسا دايما مذنوب ومهارسة من كل انكويت أنا ونستناو ونتماو إلينا والمجيا تسالفاتور تاعنا جيزو كريستو مولاي جيزو كريستو ديت الأبوستل تيك نهلي لكم السلام نعطيكم السلام تيك لا تهارسش لاهتيتنا زهرس لي الفيدي تاع الكنيسة تيك أتيها السلام ولا دليل تتريد فيها تتعيش في السلطان على دايم تدايم الباچي تاع المولاي تكون دايم معكم ناتو سينيال تا باچي لشوشي الجسم في الكلمة الدم تاع السينيور تاعنا جيسوس كريستو كوني سؤالين سنة أبنا بيوم حياة دايم حروف تالا لتناهد نبيت تاع الدنيا حروف تالا لتناهد نبيت تاع الدنيا حروف تالا لتناهد نبيت تاع الدنيا أتينا الباچي دان هو الحرف تالا دان هو داك اللي نهد من بيت تاع الدنيا هنيين داوك اللي هما مستيدنا للكلة تاع الحروف الجسم في الكلمة الدم تاع السينيور تاعنا جيسوس كريستو كون يسوي لنا سنة أربنا بيوم على الحياة ديما آمين الدم تاع كريستو يهرسنا الحياة
Nirringrazzjawk Ġesu tal-li ġejt fil-qalb tagħna, għamel dejjem infittxu l-ferħ veru, il-ferħ li ma jispiċċa qatt, dak li inti biss taf tatina. Glorja lill-Missier li liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbuk mulej li l-ħnina tiegħek biex din l-għajnuna għaddisa li ħadna fit-tqarbin neħilsu miħtijietna u nitħejjew tajjeb għal-festa li ġejja bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru x'għandu l-ferħ u l-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tajba.